Il-Gvern Soċjalista tal-Prim Ministru Joseph Muscat se jkompli għaddej bis-sistema li l-ħatriet fil-ġudikatura jkunu mażula mill-politiċi. Dan minkejja li l-Gvern wieħed riforma li suppost kellha twassal biex is-sistema ġudizzjarja Maltija tkun waħda verament indipendenti. Iżda biżmien li qed janfas il-Prim Ministru jkompli għaddas rasu jiġġustifika dak li issa qed jidher ċar. Il-Gvern se jkun hu li għażel il-membri ġodda fil-ġudikatura tant li ħarab domanda diretta li saritlu mill-medja indipendenti. Professor, biex sar il-tikkessa biex ma jisirux iktar appuntment fil-ġudikatura sakemm issir ir-riforma li qed ħatamlu jekk ma tkun lesta sar ħadd taħseb li huwa ballu li ssir ir-riketta speċjalment il-kett li ħassir. Jien nemmen l-appointments kollha li saru minn gvernijiet differenti kienu appointments jkunu anka ta' min ikunu ta' persuni li jkunu oġġettivi. Fost il-ħatriet ippjanati hemm dik ta' Nadine Lija, il-mara ta' Iben l-avukat tal-Partit Laburista Paolo Lija, l-avukat tal-Partit Laburista li huwa wkoll l-avukat personali tal-Prim Ministru u diversi uffiċjali u kandidati oħra tal-Partit Laburista. Fil-passat Nadine Lija kellha tidher quddiem il-Kummissjoni għall-Ġustizzja wara li fl-2010 kienet involuta f'argumenti jaħraq fl-awla bl-imħallef li spiċċa jittimbra dak li seħħ bħala qalġir tal-mistħija u tal-biża'. Il-Gvern diġà qala numru ta' twissijiet dwar il-mod kif isiru l-ħatriet fil-ġudikatura. Rapport tal-Kummissjoni Venezja li taqa' taħt ir-responsabilità tal-Kummissjoni Ewropea innota li hemm diversi nuqqasijiet fil-ħatriet tal-ġudikatura. Dan waqt li l-imħallef irtirat Giovanni Bonello nnota fost oħrajn il-16 mill-aħħar 17 il-ħatra li saru fil-ġudikatura kienu ħatrit ta' qraba ta' politiċi, ħbieb tal-ministri jew b'xi mod marbuta ma' involviment politiku. U issa wkoll li nbeda proċess li se jħalli problemi għal 50 sena li ġejjin u li ma jarax soluzzjoni għaliha.